Imma Alla jkellimna fil-ħajja tagħna inselmilkom u nistedinkom għal 164 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Tgħid Alla jkellimna fil-ħajja tagħna. F'dan it-tieni ħadd ta' matul is-sena għandna żewġ siltiet tal-Iskrittura sbieħ immens fejn Alla jkellem lil Samwell u Alla jkellem ukoll il-qalb tad-dixxipli ta' Ġwanni biex isiru dixxipli ta' Ġesu. Min jaf kemm il-darba smajna l-ewwel qari li sejrin li sejjer jixxandrilna nhar il-ħadd li ġej. Samwell fis-skiet tal-lejl fil-ħemda tal-lejl għal 3 darbiet jisma' min isejjaħlu Samwell. Jaħseb li kien Eli, il-qassis li kienet isejjaħlu, sakemm Eli jifhem illi kien Alla stess li kien qed isejjaħ liż-żagħżugħ Samwell. Tantu hekk illi jiddereġih biex malli jerġa' jisma' il-leħen ta' Alla jwieġeb, tkellem mulej il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Xi ġmiel. Huwa permezz ta' Eli li Samwell jifhem li Alla kien qed ikellmu kelma illi baqa' jilqa' jisma' u jgħixha tul ħajtu kollha. Anki ż-żewġ dixxipli ta' Ġwanni l-Battista fosthom Indrieh u Xmun Pietru jisimgħu il-leħen tal-mulej isejħilhom għal warajh. U dan permezz ta' Ġwanni l-Battista illi jiddikjara b'mod solenni araw il-ħaruf tal-Alla. Stqarrija solenni illi tolqot il-qalb tal-Apostli il għaliex kienet xhieda, kienet kelma ta' Alla moddija lilhom milli mgħallem tagħhom il-Battista. Tolqothom tant illi jitolbu lil Ġesu li jagħmlu esperjenza tiegħu. Jilqgħu l-istedina, jilqgħu il-kelma ta' Ġesu biex imorru id-dar tiegħu, jibqgħu miegħu. U Ġesu jsir għalihom il-milja tal-ħajja. Anki Xmun Pietru u Indrieh jisma' lil Alla jkellmu permezz ta' ħoħ Indrieh li jgħidlu sibna l-Messija, dak li jgħidulu il-Kristu. U Pietru jilqa' l-ħarsa ta' Ġesu illi jsejjaħlu għal warajh. Inti Pietru, inti Kefa, jiġifieri inti Xmun. Min jaf kemm il-darba Alla jkellimna fl-istorja ta' ħajjitna. U bħal fil-qari tal-lum spiss jinqeda bil-persuni illi ngħixu madwarhom. Għatina mulej l-għarfien biex narfu il-kelma tiegħek li taslinna minn persuni sempliċi, miċ-ċirkustanzi ordinarji tal-ħajja ta' kuljum. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.